Il-Lukanda Westin irranġat il-kmamar kollha b'investiment totali ta' 6 miljun euro. Dan kollu u parti mill-ħidma li saret matul din il-leġislatura u li waslet biex ikollna rekord wara l-ieħor fit-turiżmu. Dan sostrih il-Prim Ministru Lorenz Gonzi waqt żjara fil-Lukanda Westin f'San Ġiljan li matul altaqa' mal-ħaddiema u ma kellhom l-opportunità li jitkellmu mal-Prim Ministru u anke jiddiskutu miegħu l-isfidi li jiltaqgħu magħhom f'xogħolhom. Is-sena 2012 kienet sena ta' rekord assolut fit-turiżmu. Ġew kważi 1,500,000 turist li qattaw 12 miljun lejl f'pajjiżna u nefqu somma ta' biljun u 300 miljun euro fl-ekonomija Maltija. Il-Prim Ministru Lorenz Gonzi li kien akkumpanjat mill-Ministru responsabbli mit-Turiżmu Mario De Marco faħħar l-investiment li sar mill-Lukanda Westin u qal li dan kollu kien possibbli grazzi għall-għajnuna li offra l-Gvern f'din il-leġislatura. Fost il-ħafna skemi u inċentivi tal-Gvern, il-Prim Ministru semma l-10 miljun euro li l-Gvern poġġa d-dispożizzjoni tas-sidien tal-lukandi biex isiru proġetti sostenibbli fit-turiżmu u li se joħolqu 500 impjieg ġdid. Dawk l-10 miljuni jfissru li l-investitur privat ħareġ 20 miljun fuqhom 100 proġett li effettivament nikkalkulaw li sa joħolqu mal-500 post ta' xogħol ġdid. Il-Westin użat din l-iskema wkoll, investit 6 miljuni min-naħa tagħha u għamlet upgrading ta' xogħol fil-kmamar fis-servizzi li tipprovdi. Dan huwa investiment fil-pajjiż. Il-General Manager tal-Lukanda Michael Kamski spjega l-għajnuna li rċevew mill-Malta Enterprise fost oħrajn u spjega x'tip ta' investiment sar f'din il-Lukanda fejn b'mod partikolari l-Lukanda investit f'sistemi ta' enerġija alternattiva. Kien hemm energy project li ġejn ħadna l-support minant il-Malta Enterprise u wkoll kien hemm proġetti oħra li kienu minant l-MTA EU Funds Grant. Biddilna l-bathrooms kollha, għamilna ħafna energy projects, sa biddilna wkoll iċ-chillers tal-Lukanda, the 2 main chillers tal-Lukanda. Ir-refurbixxajna il-kmamar kollha, soft furnishings. Din is-sena l-Gvern alloka 37 miljun euro l-Awtorità Maltija t-Turiżmu l-MTA. Il-Prim Ministru qal li dan hu l-ikbar ammont li qatt ġie vvutat minn Gvern lit-Turiżmu sabiex jiżdiedu r-reklamar u l-aċċessibilità għal pajjiżna. Fil-kummenti tiegħu il-Prim Ministru fakkar li pajjiżna għandu l-iktar baħar nadif fil-Mediterran u li matul din il-leġislatura bosta bajjiet ingħataw il-Blue Flag. Il-bandiera blu tfisser li l-bajja partikolari tkun laħqet numru ta' kriterji fost oħrajn edukazzjoni u informazzjoni ambjentali, kwalità tajba tal-ilma, l-maniġġjar ambjentali, is-sigurtà u servizzi u faċilitajiet offruti.